każ ġdid imma daqt jgħaddi kollox wiċċ il-ġid Gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba li ma nistgħux aħna ninġu alla bibna aħna l-korona rridu ngħidula ċaw ċaw bye bye aħna rridu indabrula virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura imma l-ċirtana iva huwa nofs il-kura iva smajt sew iva smajt sew ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew ejja nlaw ngħidlek jien kwarantin flimkien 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 ejja nlaw ngħidlek jien quarantine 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 flimkien Yo, ejja law ħalli namlu l-kwarantina Għamel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet rab il-kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li mu semmi switchi Kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free nħu ħsib saħti U jekk int ma tatix kazz insaq il-bot minni ejja nlaw ngħidlek jien quarantine flimkien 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 Kull jum jien għala każ ġdid imma daqt jgħaddi kollox wiċċ il-ġid Gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba li ma nistgħux aħna ninġu alla bibna aħna l-korona rridu ngħidula ċaw ċaw bye bye aħna rridu indabrula virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura imma l-ċirtana iva huwa nofs il-kura iva smajt sew ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew ejja nlaw ngħidlek jien quarantine flimkien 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 Yo, ejja law ħalli namlu l-kwarantina Għamel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet rab il-kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li mu semmi switchi Kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free nħu ħsib saħti U jekk int ma tatix kazz insaq il-bot minni ejja nlaw ngħidlek jien quarantine flimkien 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 Kull jum jien għala każ ġdid imma daqt jgħaddi kollox wiċċ il-ġid Gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba li ma nistgħux aħna ninġu alla bibna
Aħna korona rridu ngħidula. Ciao ciao bye bye, aħna rridu indabrula. Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura. Senjuri, hallo! Jiena nkun mitluf fil-quarantine flimkien. Ejja, dak wedna xi ħaġa għadu ma badilix, bilħaq. Kellek tibatinna Danusan flimkien. Jalla u ħanajdlek jien. Danusan flimkien. Inselmulkom, sinjuri, nisperaw li tinsabu tajjeb, nisperaw li kelkom ġurnata kwarantina, speċjalment illum din il-ġurnata sabiħa. Ħafna nies ma kellhomx joħorġu, Sula Ġus. Ekku, fil-fatt smajt ħafna rapporti li l-pulizija kellhom immorru kexkxu n-nies, u jiena rrid nitkellem daqsxejn ma' Joe Demikoli għax rajt post tiegħu u qed jikser il-liġi. Ħajamel show. Ħajamel show. Aqqas jisħi. U l-MFCC show. U l-MFCC show kbir, imma l-tlieta minn nies biss. Mela jista'. Anke jkollhom iktar minn 2 metri. Nselmulu. Nselmulek Joe u nselmu lilkom u nilqawkom għall-antivirus l-antivirus tad-Danusan. Fej kull jum aħna għal sija bejn id-9 u l-10 ta' bilejn nippruvaw innessukom ftit din il-COVID-19. Kulħadd jitkellem fuqha san. Imma għal din is-sija nippruvaw illi ma nitkellmux. Għalhekk aħna nħajrukom kemm tifilħu illi tixxerjew u tajdu bejna fuq din il-biċċa xogħol li qed nagħmlu. Minn hawnhekk nirringrazzjaw ukoll lill-element illi grazzi għalihom qed inxandrulkom din ix-xandira. Tajjeb. Ekku, fuq Facebook illum it-tema tal-lum hija li ħanippruvaw tafu li ikkanċellaw il-festi kollha u allura iddeċidejna bħala Danusan u bħala Noli illi nippruvaw nagħmlu festa b'dak li għandna, b'dak li naxxina naqdu insomma. U għalhekk li għamilna huwa l-istedinna linkom biex tilbsu l-gear tagħkom tal-festa, il-flok, min jaf forsi kien hemm min diġà xtraħ ta' dis-sena, tajjeb, u tilbsu lilu u tingħaqdu magħna fuq id-Zoom. Jekk titaqranna xi ftit għax tellajna wkoll dal-post. Il-post kien jgħid il-festa għalija u koġdot. Tajjeb, issa ħanaqrakom ftit. Krejt imsejla, il-festa mhux kollox għalija għax l-ewwel il-familja però ta' 12 sena dħalt il-każin u dejjem ħabbejt il-festa. Nkun nistennija minn sena l sena. Inħoss li nkun nieqes mit-tieni familja li sena sħiħa naħdmu flimkien għal dan il-għan. U din is-sena ħanitlef kollox. Però perswas is-soċjetà tagħna wara li għaddi kollox se noħorġu b'saħħitna iktar minn qatt qabel. L-Unjoni ta' ħalluqa. Hemm alla m'għamlux bħat-tiġijiet, għamluhom kollha f'Settembru. Ħalejna x'diżastru. Il-festa ħajti għalinna Matthew Tonna Guilford xi ħaġa li naħdem minn qalbi għalija sena sħiħa biex forsi impattila ftit ta' kemm tagħmel miegħi. Tajjeb. Mela kum eżempju bħali minħażabbar, tiġik il-festa u titlifa. Fisser ħafna. Inti mill-ħamru, no? Jiena nkun onest. Nitlu nuka ħamru nies li naf. Il-festa, sinjuri, da tal-mistħija, da għatmamar il-festa tal-ħamru. U mill-ħamru, jekk hemm xi ħamru nisem barra li għatmamar il-festa tal-ħamru, jibat li għalli għalmenu ngħid mhux waħdu. Imma san, jiena għax kont dejjem meta kun żgħir, kont ikun villeġġatura, ma konniex noqogħdu ninżlu. Eżatt. U dik ġieli mort. Ġieli. Dik tad-doluri u l-festa. Tal Festa tad-doluri. Reġina tal-Martri, propja. U mbagħad insomma minn hemm l-istorja tal-festa tiegħu tkompli sa tant qed naraw ftit mir-ritratti li battunna intom illum dwar il-festa tagħkom tajjeb. U mbagħad minn hemm immovja għal Wittline m'hemmx festa kbira ġieli ma mort qatt. Allora kappillani ħallik preżenti close miegħu. Ma dak ma jkollux biċċa xogħol jgħidli. Ta' Sant'Anna kun ħelu jgħalqu l-frant. Is-sena l-għaddiet ħadd sem fil-lejla Maltija ta' qabel. Aqasa kien. Għal-Marċ tinsa, għal-Marċ. Bil-Żebbuġa. Jkolli mmur. Hemmhekk San Pietru jiġi bid-dajsa. Saċ hemmhekk iċ-ċeris il-festa tkun ħafna drabi. Ġifieri. Għax tixrob mur mhux U issimma issa ma tistax taħrab dan. Għax issa sinjuri dal-fil-jozzaw ser joqgħod ħalaxa u ħalaxa mill-ewwel irid jiddeċiedi jew mal-ħodor, jew mal-blu, jew ma tal-istilla, jew inkella ma ta' San Giuseppe xejdulhom. Mhux ħan indaħal għax qed immur noqgħod hemm. Ma nafx insomma. Lax in kollha li qegħdin jarawna tistgħu iċċemplu tippruvaw tinfluwenzawh ħalli joħodha din id-deċiżjoni. Ma jistax ikun imur ħalaxa u jkun għadu ma ddeċidix ma ħajoqgħod. Grazzi. Jiena noqgħod fisqa li fi sitt djat li ta' minnhom Santa Marija. Anke tiegħi Santa Marija jisimha d-dar imissa ma bdejtx għadni ħallejta kif kienet. Imma grazzi ta' kemm inti ħabib illi twittili triq għalfejn ħammur noqgħod, imma offrew li anke jarblu jagħmlu li. Anke jarblu. Kien żomma naħajja moħra, imma msomma. Mela,
Sinjuri, għadnilkom biex tibatunna wkoll il-messaġġi tagħkom fuq WhatsApp 99799979 u info@danusan.com biex tibatunna tajjeb. U jekk għandkom iktar ritratti minn daw tal-marċi, tan-nar, tal-festa, ibbatu ftaħru l-lum, Ejja, ħanamlu l-festa illi mhux ħanamlu. Ekku. U naraw minn għandu l-ikbar festa ta' vera, ġdid. U għaliex? U għaliex? U għaliex? Għandkom differenti minn ħaddieħor. Eżatt. Eżempju, aħna ħażabbar għandna dal-arblu. Tajjeb, inti u dieħel, eżatt. Fehem tal-pastizzi. Illi qed ngħidlek. Kull sena ninsar taħjena. Idawruni dawra kbira. Ma kbira, Arblu, għandu arblu tar-razza. Mbagħad hemm min jgħid għandna l-isbaħ vara wkoll. Aħna għandna daqsxejn. Kważi kulħadd jgħid li l-isbaħ. Ma insomma mhux biex niftaħ. Ma l-ewwel nfakrukom billi meta tkunu qed taraw il-programm fid-description tal-programm ikollok idħol magħna fuq Zoom. Jekk tinfos dak il-link jieħdok mal-ewwel fi-Zoom. Ġabdew dan. Illi hija sistema taż-Zoom fejn nkunu nistgħu nitkellmu il-kol f'daq intkom midjar tagħkom aħna minn hawnhekk. Salajkla, dawk huma lax Emmuma ħanara, ejja nibdew bil-mod. Dilan Garzija, Dilan. Dilan, int ma minn fejn int? Mil-fgura. U akkanit tal-festa? Le. Mela, jgħat out of point mewt illum, Daħħal il-Kejana. Kejana Farrugia. Telqet. Ma kella l-flok. Emma, Kejana. Xkejana? Kejana Kejana u keda. Jana li semmi kun hemm miktub intom nafu. Xi flok għandek? Ta' San Gaetano tat-Tamal. Tat-Tamal l-aqwa u l-aħjar hemm miktub ma nix ngħidha. Issa dak ismani Kejana ġifier mill-Ħamrum. Aw. Mill-Ħamrum. Taf xi ħadd ta' parti Daniel li għamlu mill-Ħamru qatt ma mar il-festa tal-Ħamru? Jiena. Ejja! Basta bil-flok. Tala xed tidaj, tista' tara il-chicken! Ħammuru San Pawl il-Bahar! Ara, dik għandu affresk ma zaqqu bħalissa, ara, affresk. Minna naqra, naraw x'għandek hemm. Kenit. Dik mhux biċċaj dik life size tal-istatwa ta' Vera fuq. X'għajdu li Wow! Aħna l-festa. Ejdlu, il-dak ta' maġembek. Tar-Reġina tal-Martri. Mhux tad-Dolori. Marija Sultana tal-Martri. Wija, kważi, hemm din. Hemm Kevin. Ma joqgħodx. Le. Ma toqgħodx. Kif int? Alright, Isma' kif aħna miegħek minn hawn ftit ieħor ta' jew ħanitkellmu naqasew. Għax Kevin kważi jekk jieqfu l-festi. Ma jikolx. Jiekol xorta. Għax il-festi xogħolok ukoll kif? Le, mhux le. Inti le. Qabel xi darba Ilsa ma l-orkestra. Ejja, ma l-orkestra wkoll tintaqal l-orkestra dik. Issa nsaqsuk fis-slot tiegħek kif? Fis-slot tiegħek. Titkessaħ x'għalissa. Mela għandna lil Leon Bartolo. Leon Bartolo! Intom ma min iżommu. Nara. Fireworks tal-Gargur. Inselmu lis-Sintka minn hawnhekk, lis-Sintka. Fejn tellawhom in-nar? Fejn tellawhom? Għandu trumbetta. Ejja se nitkellmu fuqha. Fejn tellawh in-nar il-Gargur? Top of the world, mux viċin top of the world, ġviri. Ara kem tfottu affarijiet ta' fin, għax hemmhekk imorru san. Top of the world. Jien għajt lili. Min jaffejnu top of the world min qed jismana jolli jdejh. Kulħadd jisma' l-għandu l-istrument iktar tard u għalhekk ħaniġu bżonnok kif tajjeb, ħanippruvaw nagħmlu daqsxejn ta' orkestra iddubbata bl-insibu. Kulħadd jara hemmhekk qed nara drums ġej, qed jarma Kenit. Għanna trumbetta għanna ħal-oħra, ġviri kullħat jarma l-istrument, ħalli iktar tard nidderiġu dil-orkestra improvvizzata tal-program tagħna. Mela, ibqawejjew. Jien għandi Karneval de Paris fidejja samlu li tridu. Karneval de Paris? Min, kellemna sak. Leon. Leon, ejja jew. Issa niprofaw naqblu. Kenit. Inti taf ta' kumpanja jew għandek għal-parenza dak id-drums? Għadu kittifel. Mela għabdu.
Mela, ibqaw hemmhekk inkunu għakom minn hawn ftit ieħor ħbib tagħna u apparti dan il-programm l-antivirus ta' Danusan matul il-ġurnata jkun hemm diversi clips li jintafgħu fuq il-Facebook page Noli illi jkunu qed jinteressaw iż-żar u l-familji biex tkunu iżommu ruħkom okkupati mal-ġurnata kollha. Tajjeb ħbib tagħna. Ekku, sinjuri, minn hawn nixtieq nispjega daqsxejn din il-paġina Noli għaliex ġiet kreata l-ewwel nett biex xewqa tajba tal-enemet illi wara li fi żmien tajjeb kienu jaqilawha ovvjament minn fuq dak li aħna minn fuq il-petrol u affarijiet hekk li aħna nonfqu, bħalkun kumpanija oħra bħalissa spiċċaw mingħajr introjtu wkoll għax naqqasna ħafna mill-petrol, l-ajruplani huma mwaħlin l-airport ma jistgħux jiċċaqilqu u allura tilfet ukoll ħafna flus. Però għażlet li f'dawn iż-żminijiet xorta waħda tagħti lura lill-poplu Malti illi tinvesti f'xi ħaġa li tista' iżommilkom kumpanija u minna aħna nirringrazzjawhom minn qalbna u jalla ħafna kumpaniji jagħmlu dan il-pass biex jgħinu lil ħaddieħor tajjeb. U fil-fatt barra l-emet nixtieq ukoll nirringrazzjaw is-sur Rejfil Aloisio li qed jgħinna wkoll u anke grazzi kbira li gowli minn hawn ftit ieħor ħajkunu wkoll qegħdin jgħinuna u jisponseraw dan il-programm. U intom għajdu n-nies għamlu watch parties. Dik. Għamlu li tistgħu intom biex tgħinu lilna wkoll. Għax intkom tistgħu tagħmlu l-biċċa tagħkom ukoll ħbib tagħna. Tlaqna, mistednin. Mistednin, mela Sander għandna lil Quintin Sherry li huwa il-President ta' waħda mill-banet ta' Ħazzabar u għandu jkun xi preżentatur fuq TVM. Ejja, fost il-ħafna Marra li ġurri. hu soldat, Naħdu ma' ħabiba kbira tagħna ma' Ġuża tal-Blata, Ġuża Karwana ta' Żurrieq, akkanita miż-Żurrieq li di sinjuri għandha l fuq minn 100 u xi ħaġa. 112 u għadha tinżel il-marċ fuq l-ispallel tan-nies tajjeb. Għalkemm diġà rajnieh ħankunu qed nitħattu wkoll ma' Kevin Abela, mużiċist prim Sura Ġuż barra illi ukoll għandu il-brass band tiegħu. Ekku, fl-Orkestra Nazzjonali kif għalina wkoll. Iktar tard ukoll għandna naqdu ma' Jonathan mill-Belent Beland taż-Żejtun. tal-Beland, insomma taż-Żejtun, u flimkien miegħu ħanaraw daqsxejn xamlu daw, xamlu biċċa xogħol virtwali tajba ħafna, naħseb aħjar minn jmorru, ma insomma. Wasal il-ħin għall-Antivirus News. U sinjuri, aħbar tajba. Aħbar tajba u nilqawkom għall-Antivirus News u mhux ħanitkellmu fuq il-korona. Iżda fuq il-gass. Il-gass minn nhar l-erba' qed jgħidu li ħajonqosu propja għandna kollegament mal-President il-Kbir net tal-gassijiet kollha ta' Malta. Kif aħna Daniel Orrajt, jiena il-President tal-kumpaniji kollha tal-gass Malti kif qed tindunaw. Iva Daniel, għarafna l-moment u naħsbu li anke aħna għandna nagħmlu is-sem tagħna u fejn nistgħu ngħinu lill-poplu li bħalissa jinsab magħfuż mhux ħażin. U fil-fatt iddeċidejna li nrassu il-gass minn 16 euro il-bomblu niżżilnieh għal 15 euro il-bomblu. Għax dik hija miżura li qed tara l-post tal-poplu. Li ħanamlu wkoll biex ikunu jafu bejnietna jina u inti, ċekkinna kemm żgħira il-bomblu tal-gass fil-fatt dan huwa id-daqs il-ġdid ara kemm hu ħendi biex iġġorru minn post tal-ieħor veru komdu u waqqas biss tinduna, ġifieri il-bomblu l-antiku vera x'qed ngħidlek għax kieku laqqas biss tinduna. Ejja kuraġġ ħanħorġu minna dis-sitwazzjoni. Plajnuna ta' kumpaniji bħal tagħkom, grazzi. Naħseb l-istess strateġista ta' sanitizer dan, mhux vera ħejħos il-gas, imma mhux vera qed jorqos id-daqs tal-ċilindru. U l-Ministru Fer x'għamel il-bira. Afżana jew ma afżana. Afżana san. Biex ma nkunux iktar minn tlieta minn nies. Mela daqqa bat familja tagħmel barbecue u ħerba mela x'għamel. What the hell are you Barrett, you can't just... Oh, are you all right? How did... Hey. Righto, what's going on here? Oh, sir, I'm arrested. Oh.
Il-qattus Il-mim Malta ta' di. Aw, xerba kbira. Sa' kemm ma tidux taqlaw daqqiet, Toħorġu. importanti jekk ħad kunu xiktar minn tlieta. Għedu dejjem żommu d-distanza. Ibqaw id-dar. Ekku. Ibqaw id-dar. id-dar. Mela, xkonnet najdu, illum ukoll huwa jum il-ħelsien, il-ġurnata fejn ħlisna mill-Ingliżi. Ekku. Però staqsejnikom ukoll fuq Facebook. X'ħallewna dal-Ingliżi, x'ħallewna. Ħallewna l-English Time li eżempju nibdew il-konferenzi bih li jibda dal-programm dejjem dik it-tikka żgħira ta' art, dak kollu għandu ħadni. Ħallewna lil dik l-istatwa tar-Reġina quddiem il-librerija bis-swaba niqsin u bil-ħara tal-ħamim fuqha. Li ma nafx meta jirranġawhom. Sewwhomla subajja ħallejna. Jiswew daqshekk flus, erba' tiswa, kważi ħanibda kampanja jien. Ejja nixbru, naf li huwa mument illi kulħadd irid iżomm ma għal erba' tiswaba ħanibda kampanja ejja nagħmlu la swaba r-Reġina. Tajjeb. Għasek nagħmluhom tal-menni kien. Mhux hekk. Ħallewna wkoll diversi kliem, Sander. Tipo? Fuck you. U ma dik. Ejja. Il-fish and chips. It-teli tant inħobbu neħduh bil-ħalib bħalhom. Vera. U l-insuqu eżempju fuq ix-xelluk, dik huma. Alla volja ġieli jkun hemm xi wieħed ħaramejja jsuq fuq il-lemejna ma dawk affarijiet jiġru hawn Malta wkoll. U parti minn dan il-programm, sinjuri, inħajrukom dejjem biex tibatulna jekk ikun se jkollkom il-birthday. U aħna nagħmlu daw it-tip ta' surprises. Illum hija familja speċjali ħafna. Fil-fatt, ħanaraw jekk qiegħda fuq il-linja. Hello. Bellissima! Kif inti, Gaja? Alright. Qed joħroġlok xarabbjat jew għadek żgħira xarabbjat int? Għadek żgħira. Gaja, mhux int għandek il-birthday, il-mamin. Ejja. Tiegħek! Happy birthday! Ismaħħa ġejja, Gaja. Bħallum ħareċu, ismaħħa xejtjun. Bħallum ħarġeti. Bħallum ħarġet. Zom, għax ma fehmitix. Inti jekk kunx il-birthday tiegħek mhux. Ommok ħarġet. Ommok ħarġet. Bħallum ħarġet Joen. Bħallum ħarġeti. Proset, Ġok. Ġo, tista' tgħidilna kemm ilu li ħriġt? Ħafna. Ages ago kif jgħidu l-Ingliżi, ages ago. Isma' awguri. Thank you. Kif iċċelebrajtu l-birthday, x'għamlulek? Marret sakċina. Fuq is-sofan għamiltu ħofra. Xiex? X'għamiltu? Ħofra s-sofan. Ħofra, fimni, wara ċertu età tibda tiżdied minn warejwa u kulħadd jgħidha dik. Isma' Gaja kemm ktibtilha? U ma papa. Kemm ħelu l-qattus. Kemm ħelu il-pussy vera ħelu. Isma' kemm ktibtilha klim sabiħ lil mami. Thank you. Gaja, isma' nistgħu xi darba nibbukjaw tkantalna waħda fl-aħħar tal-programm? Tistgħux. Lej l-aħħar dak ma jisimgħux ħafna nies, allura. Mukis. Gaja tiftakara mel żmien twil jgħidlek Gaja. Gaja. Kemm huwa antipatku minn waqt. Isma' ommok kif tħossa l-għandalilek bħala tifla? Nistgħu nitkellmu ma' ommok mhux miegħek hekk jogħġbok. Il-birthday tagħha issa. Kif tħossok hi, kif tħossok? Darbora ma nagħmel daqsxejn xari u nilbes floksura. Le, għandna l-idea li nsibuhom imdandni. Ifhimni, xorta qed narawkom iskom qegħdin fil-qiegħ tal-baħar. Għax tinkwieta. Isma' happy birthday sabiħa, miegħek hemm Angel House ukoll għandha l-birthday u hemm naqra nies ta'. Awguri li kulħadd bewsa kbira u ibqgħu id-dar. Bye. Ciao. Ciao sbieħ. Mela jkollkom il-birthday ibatulna u aħna nagħmlu mill-aħjar tagħna biex nippruvaw. Kieku nsibu xi sponsor. Isma' di, illi nagħmlu delivery ta' cake għal min ikollu l-birthday mhux tajba. Vera, kemm xi pastiċċerija li forsi għadha taħdem. Għadha taħdem. Anka jiena f'kukki minn daw jew xi ħaġa. Tajjeb. Noħdu ilhom. Mela, morru lura l-festi, sinjuri, naqdu ma' ħabib kbir tagħna illi sissa du ma ċaqlaq xittiċ, sissa, nispera ma ċaqlaq xittiċ. Le. Imma sinjuri, apparti jekk illum mhux se nkellmuh bħala ħabib tagħna ħadd indunaw id-distak li hemm bejnietna, imma nkellmuh fil-ambitu ta' president tal-banda sejdinna u xi simma nħawwadhom. Press! Kif aħna? Prosit lill-President. Għatlek biex tilbes tal-President tal-banda, kif int mitlu hekk?
Għax ifimni bħalissa off duty peress li l-kazin maluq. Maluq. Quentin, mal-ewwel kont nistaqsilek, tista' tgħidu li għaliex kull każin ikollhom ritrat bidejhom fuq biex ma jmissux l-istrument. U bl-ingravata li tattilhom il-parti tagħhom. Il-protokoll dak, il-protokoll. Il-protokoll li jdejk titfaħħom hemm. Ekku, biex iżomma tradizzjoni. Isma' ara kemm kont affarijiet f'ħajtek int, kien sindku, kien x'kien iktar preżentatur tat-televizjoni. Għadek, sissa Nix il-korona fajt. Le! Imma president tal-banda, kif spiċċaj president? Jiena niftakru żmien li kienet jikkanvazja. Saqsil ta' maċembek, tkun taf kif. Imma dejjem xtaqta qisek bil-fors, so biex spiċċajtek. Ma ngħidx li dejjem xtaqta, ta' ma naħseb ili minn dokon żgħir li nipparteċipa fil-festa, insomma, u nejn l-ħafna mill-ħbib tiegħi li f'Settembru nkunu qegħdin nippreparaw għall-festa. Insomma, minn hemm spiċċajt il-President tal-Kazino. Isma' dil-korona fottitlek naqra affarijiet bħala Quentin. Sissa dak imdendel bit-tieċ. Sissa? Eżempju, meta tiddeċiedi li tħassar xew l-tieċ, għax din ili biex nistaqsi. Dem nista' nagħmlu programm fuqha. Imma meta, Quinn, meta għandek it-tir? Minni ngħidlek li qasna fil-wieġbek, jiġifieri sissa Settembru xi ħassart kull ħaġa li kelli f'ħajti, kull ma foda l-aħħar jum. Issa hu peress li hu tajjeb il-banda ġabat tieċ u franka l-banda tiegħu. Issa li frankajna l-festa dis-sena kollox għat-tieċ. Nies fuq l-idej. U kif qed issabbarhom imma l-partitarji tal-Gazin billi ma jiltaqgħu xu kif x'qed tagħmlu? Ifimni, maħniex nintaw xorta speċjali nintaw ħafna fuq Skype. U kulħadd qed jieħu pieċir bis-sistema x'hemm min ovvjament jaf juża Skype, u mbagħad hemm min ma jafx juża Skype, allura dik tkun il-farsa tal-laqat li qed isir. Hallo! Tara mnieħru minn flok għajnejk u minn tara għajnejk minn flok widintu. U mbagħad varja l-età, ġifieri dik tilab importanti. Rajtu dar it-trat, Quinn? Rajtu. Taf, di Helen? Isma' Quinn. Daħal mhux diħel. Quinn għax jiena weħilt l-ewwel, x'għandna aħna ta' żabbar. Illi ħadd ieħor m'għandux, x'għandna. Taħar daqsxejn, bħala festet ngħidu. Bħala festa, għandna l-ombrell pereżempju. Fridu tagħna ma joqgħod ħadd ħdejh. Eżatt. U dak l-arblu, dak tagħkom jew tal-oħrajn, xiġi, dak it-twil. Le ta' Quentin. U inti toqgħodx tfarfar mir-responsabiltajiet tiegħek bħala żabbari. Irid niġi mqandel. Issa temnuni li jiena nħossni naqra żabbari wkoll. Ejja, ifhimni, darba ġil festa miegħi tliftu għod, kien waqali minn fuq motor, niftakat. Imma nista' ma nsemma dawn l-affarijiet. Ma insomma ma nitlux fija. Kien għamel ħabta jintilef fil-festa jena id-għod. Missa ma diċ għallini. Kemilu madux. Bix short leash. Għas l-SPCA ma jlaħqu miħu. Isma' Quentin, awguri. Awguri la raġel ta' d-deb. Nirigrazzjakom. Tajjeb. Isma' jisir jew ma jsirx it-tiet xorta ħaniġbor il-rigali, ġifieri ħejru. Isma' bit-tiġijiet li għandi f'Settembru mhux iktar minn 10 euros ħajmissek qed ngħidlek. Inkella ċajlqu. Ciao Quentin, u viva l-festi! Mela, sinjuri, il-loba tal-biraħ li għamilna online il-kompetizjoni tista' trebbaħkom 20 euro grazzi għall-Enemet. Minna unnek narġaw nirringrazzjaw l-Enemet li jibqaw irroxxu. Mela, kelkom, insomma, intom, għax aħna ma nistawx neħdu sempre si familjari, tista' żomm id-distanza, please. Kelkom iddaħlu lampa u sieq, issa fim. Le, hija lampa u sieq. U għajna naraw biex ħrixtu. Mela daw ma ritratti li battunna għanna il-lampa fejna. Il-lampa edha mxowla, allora kibbila lampa. U sieq, bravo, iktar. Il-chicken, għara xpasta, zata ta' fardal għandu. Ta' fardal għandu. Fil-fatħabba l-fardal tilef. Għaxu li għamel li bezzisbet biex mbatt titlef il-bqija u koll, kemm waqli. Umbat għanna
l-lema li batitinna dan il-ritratt artistiku. Pulit. Anka Lajdin fil-fatt il-tekniku artistiku tagħna oġbu ħafna. U fil-verità hija il-persuna minix ċert jekk raġda qabel l-oħra biex għalina li oġbu ħafna, ma din hija ir-rebbieħa tal-lum imma inti ħatieħu voucher ta' 20 euro nispera l-suq jekk let tieħu xi ħadd ieħor x'idher żgħira għalhekk qed ngħid. U l-logħba tal-lum, x'inhuma l-istampi tal-lum dan? Għax spoġġejt fuqhom. Mela llum għandna xemx u deċini, u kalzetta. Xemx u kalzetta. Ġifieri intom tidu tieħdu ritratt fejn ikun hemm xi tip ta' xemx issaraw x'ħad tagħmlu intkom, kalzetta u tidu tidru intom. Xi ħadd minnkom ħajkun qed jirbaħ 20 euro voucher grazzi għal element u daw tibatuhom fuq 9979799 minn issa stess. Iktar ma tibatu, iktar nieħdu pjaċir u nruhom kollha nippruvaw jgħin nibdew. Ekku, mela nerġgħu morru bin-nies kollha online ħanaraw. Fejn huma l-partitarji? Jekk għax baqanna għanna xaġ dejt emmek, Nathan kellimnieh. Nathan hemm kien l-ewwel. Nathan kif jien? Le, kienx jem. Iva, u xem kont? Hemm kien. U xem kont, Nathan? U xem kont? Hemm kont. Inti x'għandek fuq il-flok dak San Nikola? Ejwa ta' Siġġiewi. Għandkom festa kbira intom? Għandna naqa' festa kbiru. Pjazza żgur, pjazza kbira. Il-Panzer hemm ikun il-festa l-Panzer? Mela. Il-Panzer jisu xi ħaġa nazzjonali. Issa għandek il-monument. Maronja qabela. Maronja. Mhux li qed ngħid. Maronja, orajt, ħallu Maronja. Mela. Jutjata għada. Mela, għandna. Morru ġibu l-istrumenti minn għandu l-istrumenti, ħajjeb, ħalli minn ftit ieħor. Intuwa. Issa ħani naqdu fil-fatt ma' ħabiba kbira tagħna ma' nanna tajjeb konna ngħidula fuq ir-radju illi din ukoll għandha l-birthday llum, issa nagħmlu happy birthday, imma parti li għandha il-birthday hija akkanita kbira tal-festa u għandi kurzita kbira ħanara kif ħajrna xila. Tara san, ftit tara fil-festa. Ejja, naf, ma nafse tagħmel. Hello, Nan! Għammi! Nan, ejja, poġġi. Tibdix ta' xi taru għek, zommu dritt. Poġġi bil-qiegħda. Ora Fis-suddida jien. Tora nix iktar mill-li jmissna Nan, Orrajtek? Nan, kif inti sabiħa? Illa mandi l-birthday tajjen. Smajna. Kemm għalaqt, Nan? 69. Vera? Ma 69 fl-imkien, mela, eżatta. Ejjalla uħanajdlek jien. Isma, Nan, inti akkanitissima tal-festa, mux jek? Dispjaċir kbar li mux ħajt l-festa. U xiex tfisser imma li? Ġili l-għora ħagġa f'da 69 sena bis festa? Ma tonċ ħanajdlik, fismen ummi per eżempju, ummi kien itlaqana, aħna dajjem għantum, metax il-beb tummi kien isu l-beb tal-qobla. Il-beb tal-qobla, tal-midwife. Tal-qobla. All right. Min ġejju minn sajjer. Sewa. Ma tal-laqet maħallajnija waħda. Allura, imma fil-fasta ju fil-milet u fil-fasta. Dik spaċjuli, u l-ħed tant ummi. Ekku. Nan, inti għal-kem kbira fleta madek għallaj kek tmur taqbess fil-marċ fuq l-ispalelu ek. Jarfani, Oliver it-tifil tijak, Oliver u Kevin jarfawni. Raġel le, u raġel. Għana nafu li raġel tijak vera raġel kwiet. Ma jħobx. La, ma jħibx. Ma jħobx. Xajdlek peress li tintrefa jent fuq l-ispalel? Ma jajdli xej, għax li jtfol għet jarfawni? Mismani, inti ma mux bix-xorz, mux ek nan kollox le, le. Bermuda maw. Biex Bermuda. Ma jkollok xej jider, mux ek? Jod. Mux ek. Nan, toqgħod ġewwa peress li għandek over 65. Bil-fors. Mela. Bil-fors. Bil-fors. Xini? Aħna blaħmor. Blaħmor, blaħmor. Ma toqgħod ġewwa issa għandek 69 għax inkella jekk jilħok il-virus inti tiġi persuna vulnerabbli, importanti. Għawata. Xinu? Ili ġewwa ġimot. Mela. U kif sejra mar-raġel? Tajjub, hija tisfil.
Għaxin demonju u Anġlu miski, għandek għara ritrat li konna ħadna meta. Isma minn toħroġ għax fer għetidur it-toru apparentament. Isma nan. Imurjaqdina, Josef. Għandi Josef imurjaqdina, Tara xie. Nan, nissa inti kont kanta ħafna. Xie ġmil ta' triq. Dana l-armar, jenta darba fis-sena, fit-titular, iknisja tana konfansi, kollox jamlu minna. Għaw nurukom Laħwa ħoti, keman akbar. Brava, Nan! Brava, proset! Nan, happy birthday il-bambi miak jalla jtik 69 oħra. Thank you, il-bambin jisma minkim. Għawdi naqra tfoli. Oqot id-dar, Nan, oqodu id-dar. U xerjanna, Nan, xerjanna, tajt il-kulħat bija il-paġna tana li kem jista' jkun nżidu n-nis, tajjeb? Ciao! L-lum jen, il-birthday għaddis. Xinu? Tafx qot namir il-lum. x'qatt tagħmel? Kif qumt? Tlajt il-ħwajjeġ? Mbagħad, bottin ħid. Nagħmel frodo, kalli bżonn ġiex frodo, l-axjan biex dok fil-għada u nilbis dok il-fardol. Frodo l-eżatt x'inhu ma Tal-Lord of the Rings. Frodo. Frodo. Krajtu, tajjeb, twil imma tajjeb. Ciao, nanna xwet ninqata u ma nix niftehmu, saħħa, ciao. Ħobbok. Pinafor. Pinafor. Il-pinafor, alright, fehmna. Pinafor. Saħħa, ciao, ħossib, ciao, sellinna għal-roġol u koll. Mela, sinjura, tafu li najdulkom jinkollu biex tibatunna dak li kolkom infatti l-lum irċifejċi video stanissi sajru u koll. Infatti naħseb iktar qoddim namlu program dwar li kelli qed tieklu għax min qed jeżaġera tajjeb u araw x'idea tajba ġiet lil dal-persuna. Mela peress li kollu qegħdin id-dar deċida li jaqsam il-ġurnata tiegħu f'erba' biċċiet tajjeb. Eżempju għamel exercise, inaddaf, jaqra u jieħu dak il-fliexkun birra. Qassamhom sew f'pie chart, għamel dik li ddawarek biex fuq l-imtiġi jieħu araw naqra xi ġmiel. Alla, jbirek den fuq il-birra tiġi kiba sejrek. Imma sinjuri għana niqfu ftit u naħsbu fl-ispiritualità tagħna, il-gwida tagħna Father Gordon, il-kappellan lajburista ta' Slima. Ġejjin fuq jew le, Ħuti? Għax nibda nizbalja jena, xina l-lum qed titkellem rajtu ħallejt is-side bangs, X'taħseb? Chris Ander. Father Charles li għamel eżerċizzi mandowx. Semmjulix. Maħruqu bih Father. Nselmulkom u nilqakom għar-rokna spirituali f'dal-programm misħut li qed titella Chris Ander aġus. Chris Ander. Għajli. Kollox sibna l-kaptu illi nagħmlu. Tipo? U d-dis online. Saret. Qed issir kuljum. Eżerċizzju online. L-Isla anka naħseb speakers fit-triq qed jagħmlu għax jagħmlu storvju. Sander maħruq sew ma' Father Charles Taboni għax kelli għax taslima wkoll u jiena kelli nagħmelhom hemm. Però issa jiena ħriġ b'xi ħaġa ultramoderna. In-nisa timmissjaw li qaru. Sewa. U jiena ħriġt application jekk jogħġbok idħol fuq l-Apple Store jew inkella fuq l-oħra. Għawijate. U nizzila l-arma Father Gordon. Din l-arma Father, all-right, nizlet, x'nagħmel issa? U ibda, segwi l-istruzzjonijiet. Idħol fija, inti taqsam id-dnubiet fit-tnejn. Fidejk, Sander. Mela, jekk għandek iktar minn. Jekk għandek iktar minn 10 dnubiet, għafas hawn. Jekk għandek inqas, għafas hawnhekk. Għafast. Jekk inti laburist, għafas blu, aħmar, jekk inti nazzjonalist għafas blu. Imma li ġanti għafas blu aħmar, ġifieri, mela il-rar mhux l-istess għal kulħadd. Ożgur li le! Le? Sura Ġows, ożgur li le. Sewa, mela, hekk.
Ibda nizzel id-dnubietek joġbok. All right. Barra li ġat nebt li inti ġieli votajt li nazjonalisti għax nizzilt emmek. Ejja, mamma, ma tistax għot tikxifni di rar ma jikxfux affarijiet. Ha, daħħalt. Ejja, Sora Ġus. Rajt film tan nettinin? Ma l-application tikxfek sur kappella, mux tajjeb, u. Le, jena nara kollox, Sora Ġus, u jena qed nikxfek, mux l-application, jena. Talli inti għamilt dak id-dnub ħajkollok tajt 4 rozarji. Għanina ta' filmat wieħed. Gravi, di, jew gravi. Mux gravi daqs li kiku tara Net News, għax kiku tara il-penitenza biex inti tkun qed tara dak l-istazzjon, Sora Ġus, All right. Inti għall-infern ħatmur. Għall-infern? Chris Fern. Ara, ħalli għahi. Sur Kappellan, daw l-applications toħroġ bihom intu, daw l-affarijiet. Jena nishtiqkom li jekk għandkom xi talb, jonka xi maħfriet li tixtiquna li nitolbukom, hekk joġobkom itlu fuq 99797979. Nislu nemmek u aħna naħsbu fikom. Aħna tal-parroċċa mhux uffiċjali ta' tażliema. Il-bambin magħkom. Tajjeb, mela, sinjuri, għanerġaw morru fuq id-Zoom hemm Kevin Abel hemmhekk fost il-mistednin. Kif inti? Kif? Tajjeb, ta' Mela, konna din ngħidu l-ewwel illi intom tal-Orkestra Nazzjonali għakkom għaddejjin, mhux hekk? Aħna qegħdin id-dar, però qed nagħmlu xi recordings u nippreparaw affarijiet mid-dar. Imma spjega ħili. Ovvjament, spjega li kif taħdem, li taħdem mid-dar bħala mużiċist, sewwa. Ovvjament, qed nagħmlu xi proġetti tal-orkestra li bħalissa ħerġin tikka ġifieri qed joħorġu 2 fil-ġimgħa. Qed nagħmlu xi affarijiet biex ukoll nuru li One, aħna rridu nibqgħu attivi bħala orkestra. U 2, ovvjament rridu nibqgħu inxejn għax ma tistax tħalli tgħaddi il-biċċa tax-xogħol. Ma tistax tħalli l-istrument jirtira, mhux hekk? Ma tistax, ma tistax tħalli jirtira. Taf li l-gvern ħareġ daw l-iskemi għal min qed jaħdem mid-dar. Issa fil-każ tagħkom, għax inti jekk kollok computer tista' tapplika għalih. Fil-każ tagħkom, eżempju inti trumbetta li naf li ddoqqa sew, tista' tapplika l-sussidju fuq it-trumbetta tiegħek? Ma naħsibx. Le, ma tistax? M'hemmx klawsola. Dak kemm iddaħlu l-kod, ma nafx kod għandkom ta' trumbetta u mem. Isma' il-kod għadu ma ħarriġ. Issa nkellmu l-Robert, jew l-Edward. Intkom, meta tkunu qed issegwu, u possibbli li ssegwu forsi jekk ikun hemm xi ftit delay minħabba l-issur ma tkun għaddejjek? Jew mhux online jidderieġi Possibbli. Impossibbli. Impossibbli qed tajt int kif. Fil-fatt jiena hawnhekk nixtieq nisfidak jekk tippermettili. Mela nixelu l-kulħadd nerġgħu. ħanaraw jekk irnexxilekx tidderieġi l-orkestra tagħna tal-antivirus hawn fil-fatt ħanaraw x'istrumenti għandna. Mela, min għandu l-istrument jorjulna, oruna l-istrument. Benji għandu kitarra, hemm lieħor għandu trumbetta. Mela, l-oħrajn nagħlquhom kollha, nżommuhom. Mela, inti għandek, Nathan, għandek xi ħaġa x'istrument? Morġib borma. Nathan, doq bħal hekk araw. Xi ħaġa, all right? Ġibhom. Marelli, Andre, nseddu. Morġib xi ħaġa, hekk, kulħadd jorganizza ruħu. Sewa. Dram sadu vojt, sinjuri, ma nitilfux ħin. Mela, ħammorru Chicken, doq id-drums. Ġej, Surmast Kevin Abela. Ħanipruvaw, all right? Għanna l-bandist Leon Bartolo għandu Karneval du Paris. Naħdmu bija? Tajja. Imma irridu kun jafa kulħadd. Sanna, maħjara għandu l-iktar strumentu għali. Imma ma jibdaw, mela, kif? Inti qed tarhom l-ismijiet hemm? Le, mu qed nara xejn.
Mela għan id-deri ġiftit jien, ora ħan għajdlek mi ħajibda, Leon, lest? Għan imxu hekk, ara. Mela, xinna melek, Leon, umbat Kenneth, umbat Noel, umbat ħajdoq Benjamin, u fl-axħar nar u bnejtin bil-niepen, tajjeb? Tajjeb, temna. Alla jibata tajba. Le, kulħadd jista' jdoq li jrid. Li jrid, Ben, 1, 2, 3. Chicken! Ejja. Ejja, Noel! Ebqa doq, int, Leon! No, doq! Benji, idħol! Il-nipen, il-nipen! Mela, iqfu kolla. Nejtin, doq l-qampina wahdek. Intmina li kritika t-istema nejtin. Bla ħeġġa dik il-qampina, bla ħeġġa, kif? Jiddispjaċina aħjar tibqa' mal-Orkestra Nazzjonali jena tħansibu xi talent ġdid. Ma rnexxilniex, għandek raġun ma tistax issir online. Għan ispeċċaw bil-polizija wara l-bib. Tista' ssir. Tista' ssir. Imma mhux hekk. Mhux hekk, irridu norganizzawna iktar il-wieħna. Kif? Irridu norganizzawna iktar il-wieħna. Daqshekk. Xorta naħseb li kien mument ta' żum kbir, Għanna bżonnek iktar. Ciao Alissa, ciao, grazie kif. Stay safe u komplu tuna pjaċir bħala l-Orkestra Nazzjonali tajjeb. Bela, infakrukom fil-kompetizzjoni illum intom tridu tieħdu ritratt b'kalzetta u xi ħaġa li għandha x'taqsam max-xemx u tridu tidru intom jew xi ħadd minnkom jew iddeċidejna li anke l-annimali tagħkom jgħoddu. Xi ħadd minnkom għada ħajkun qed jirbaħ 20 euro voucher grazzi għal element li dejjem ituna il-vouchers. Infakrukom 9979799 biex kunu tistgħu tibgħatuna ritratti issa stess ħbib tagħna. Ekku, u minna uftit ieħor se ninaqdu din id-darba ma' xi ħadd li vera mela dil-biċċa xogħol tajjeb. Ħaninaqdu ma' Jonathan, illi Jonathan huwa mill-Belent, mill-banda tal-Belent taż-Żejdun u daw li għamlu, u se jispjegalna kif għamilha, irnexxilhom jinaqdu l-bandisti kollha online u jdoqqu l-innu Malti. Ma nafx Jonathan hux qiegħed fuq il-linja. Ġan, kif Jiena naħseb illi inti qalbek sewda qiegħed żgur. Għaxina naf kem u mal-qalbek daw l-attivitajiet, ux vera? Ovvijament, jini għataw bħal dejjem fizzim sħabi kolla kif dejjem nejdilkom, tajjeb, li kolla qalbna sewda fuq daw l-affarijiet li mussa jisiru, ġviri. Fem niftiċ mussa jisir minn ħatakom, għamkom il-Belem Music Festival, l-ewwel kieku. Grazzi u koll, plus li fizzem sħabi grazzi lilkom ta' diskursata, tajjeb, għali jintom fuq il-sodda. Ej, aħna, imma tijak ma titlax u tinżelġ bejn bħaltana. Għasek sofistikata tijek. Le. Għajdelna naqra. Ħbib, aħna, ovvjament, ġat ħabbret l-festa, il-festi Malti musa jisiru, dik l-ewel primarjamentu, l-ewel daqqa, t-sens, fil-ċirkustanzi prezenti, ġviri qalbna sewda l-iktar ħabba dik, ovvjament. Aħna kikun iċċelebraw f'Ġunju, ġviri aktar viċin ukoll, allura l-ħaġa tkun għadha daqsxejn. Però il-Belent Festival ukoll, aħna nista' nitkellmu fuq il-filmat li semmejtu tal-banda, pero nistaqsejtuni dwar dawn l-affarijiet. Il-Belent Festival jiġi propju xi xahar qabel festa dejjem. Marlek id-dawl. Għandek sena mnelħa għandek. Għandi? Sena mnejka, għalajdilek eżatt. Isma. Isma, ħansa għazegri, peress li dis-sena ma tamlux il-festa. Il-flus li ma tonfqux. Iżidu ma ta' sanata wara, jon kalla jġibukom ftit ftakom. Ifrim li bil-verità bħal musħanom fuq għanna ħafna attivitajiet mħattrin allura musen daħlu. Ekku, le, veru. Labt li ja, bro, labt. Għanajt jien l-arnexxilkom tamlu banda li minna uftiti għara ħanarawa sħiħa virtuali, ma titħajrux tamlu l-Music Festival sħiħ virtuali.
Ija xaħġa, aħna bħala tim kena kollox l-istan għal-festival. Passoltu, kena kollox l-istant illi konna s-nħabru f'nofs Marzu u kien kollox s-tiġi ġviri kien kollox maluq. Imma badna mbatt minn wara dakinar, issa wasalna minn Marzu l-lum, minn 15 ġifiri minn dakinar law li kena noħorġu anki l-aħbar tal-reschedule illi niddiskutu ħafna fejt oħra. Nisperaw falla li mux ħatamluħ f'Settembru wkoll. Għaxin kella. Wistiġiet. Għandi tiġ kull-jum kważi, tiġ kull-jum. Isma, femni daqxej, kif irnexxielek taqbad il-banda kollha, jew mhux inti insomma naħseb li t-tim tiegħek kollu tajjeb, kif irnexxielkom xi ħaġa li provajna nagħmluha issa aħna u nafu kemm hi komplikata, ovvjament dak ma jkunx imqabbad sew dak mhux jisma'. L-orkestra għamilna pudina aħna, pudina kbira. Kif irnexxielkom taħdmuha? Nħanejdlek, din tim kifet inti, jena l-PR u mem tim aħna l-Kommissjoni PR, issa l-lum koll il-Beland, tim ħabriki ħafna, nserminhom minn hawn l-sħabi, bdiet minn hemm l-idea bħala tim nibnu kollox bħala tim. Aħna infatti qed iżru ħafna affarijiet oħra wkoll għal-15 li ġejjin qed naħdmu skeda. Ovvjament, fil-mat bħal da talab l-ewwel li jkollna nies mill-banda involuti illi imorru bil-messaġġ għand il-bandisti x'għandna frasna, il-bandisti kolli ngħid u nsellmulhom ukoll minn hawn l-idea laqgħu ħafna. Jiġifieri, infatti konkorrew 38 bandista li Ġifieri il-filmat li għandna minn ftit ora 38 ruħ għaddejjin fih. 38 ruħ, kważi fil-filmat kif qiegħed. Laqast il-nota li jimpinaw 30 ruħ. Eżatt, vera xin jinqelbu, Isma' qed nispjegaw ħafna jiena naħseb. Nistgħu naraw. Isma' John. Naraw komplu. Le, naraw mur. Naraw mur. Ġew John! Sarinna l-ħin. Issi li ħadu sepp kollha. Isma'. Sankellmu wara. Prosit, bravi. John itinadek jem? Ma nafx akkadu xiem ejju emmadu. Prosit, John, prosit. Bravo. Il-soċjetà, prosit il-soċjetà mużika l-Beland li kienet l-ewwel il-banda Beland l-ewwel banda Maltija li għamlet dan l-innu b'dak il-mod virtwali. U mesa ħafna u grazzi lilkom ukoll. Prosit, grazzi u daw l-inizjattivi jgħinuna naqdu f'da żmien naqra antipatkom ukoll. Tajjeb, li jkollok mill-iskeda interessanti jekk ibathomna tajjeb intellhomna fuq noli wkoll. Grazzi ħafna, ciao. Grazzi ħafna ħbib, narawkom. Ciao. Insellulkom, senjuri, għax jisu. Jisu għanna xaġet taqba dawnek. Ekku. Sildejjem ġaġa, jew s-sodde, jew ma nafx konna. Għala, da grazzi l-sponsors kolla, unkunu ma'kom għada. Ciao, saħħa, bye, ciao.